Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal il-Qudiesa llum. Xtaqt li noffru t-talb tagħna għal dawk kollha illi talbuna jew inkella anki wednihom it-talb tagħna fil-ħin tal-Qudies għall-intenzjonijiet partikolari tagħhom varjati. Ejjew ninaqdu wkoll flimkien billi nitolbu f'dil Qudiesa għal dawn il-persuni fil-bżonn. U nistqarru flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-Aziz inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. La darba ħuti għandna l-fiduċja li netlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna l-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess. U la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja ta' Alla, ejjew nersqu b'qalb sinċera u b'fidi sħiħa biqlubna mnattfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bil-masafi. Inżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kelmtu huwa dak li għamlilna l-weda. Naraw kif nistgħu nħajru lil xulxin għall-imħabba u għall-emil tajjeb. Ma ninqatawx mill-laqat tagħna flimkien kif ħadu d-drawa jagħmlu xi ħud. Għamlu l-qalb lil xulxin u dan wisq aktar għandkom tagħmluh aktar ma taraw li qiegħed joqrob il-jum. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej flimkien. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej.
tal-mulej il-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha, għax hu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda flimkien aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh imdaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għall-fruwa u anqas ma jaħlef bil-qerq flimkien aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Flimkien aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla jaqgħu il-mużbieħ iġibuh biex iqegħduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda, mhux fuq l-imnara iqegħduh, għax ma hemm xejn moħbi jekk mhux biex jingħaraf u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejn biex jisma', ħajjisma'. U qalilhom: oqgħodu attenti x'tisimgħu. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Il-qari li għadna kemm smajna llum, b'mod speċjali l-ewwel qari mill-ittra lil-Lut, joffrilna ħafna suġġerimenti li jistgħu jkunu anki validi f'din is-sena li qed ngħixu dan il-pellegrinaġġ, pellegrini tat-tama, dan il-ġublew. Itina ħafna suġġerimenti li għandhom jakkumpanjaw anki dak illi huwa mitlub biex nirċievu l-indulġenza plenarja. Għaliex din il-mixja tagħmel sens jekk aħna verament nippruvaw ninbidlu biex insiru aħjar u niskopru iżjed min hu Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna. Nirrelataw iktar mill-qrib miegħu. U fl-ewwel qari fil-fatt smajna dawn is-suġġerimenti ta' inkoraġġiment li jagħmlu ħafna sens għal din is-sena. Ejjew nersqu b'qalb sinċiera. Is-sinċerità kemm hi importanti. Illi f'dak li qed nagħmel mhux qed nagħmlu biex inkun għamiltu, jew biex nagħmlu għax hekk titlob il-Knisja jew għax hekk qed jagħmel ħadd ieħor. Imma nagħmlu b'dik is-sinċerità tal-qalb illi verament jien qed inkun nfittex lil Ġesu fil-ħajja tiegħi. Dik is-sinċerità illi ma taħbix. Dik is-sinċerità illi tajt kollox u mhux nofs informazzjoni. U allura dik is-sinċerità li turi il-verità ta' jien min jien kif qed ngħix u quddiem Alla. Jgħidilna wkoll jew nersqu b'qalb b'fidi sħiħa mbagħad. L-ewwel qalb sinċira mbagħad fidi sħiħa. L-istess dak li qed nagħmel jien nista' nagħmlu b'nofs kedda, b'nofs qalb. Imma nista' nagħmlu bit-tisħiħ tal-fidi li jien nemmen iktar fil-mulej Ġesu. Suġġeriment ieħor li joħroġ mill-ewwel qari huwa
biqlubna mnatfin minn kuxjenza ħażina. Biqlubna mnatfin minn kuxjenza ħażina. Mela l-kuxjenza tista' tkun imdalma, tista' tkun ħażina. Jien irid infittex lill-kuxjenza tiegħi, indawwala bil-kelma ta' Alla, indawwala billi nistaqsi fejn ma nafx. Għax inkella faċli nibqa' fl-istil ta' ħajja u fil-ħajja magħluqa u bil-ħsibijiet tiegħi mingħajr ma nisfida lil innifsi biex inkun aħjar. U jgħidilna wkoll suġġeriment ieħor u l-ġisem tagħna maħsul b'ilma safi. Din l-ilma safi li jien niġġedded dak li hu tajjeb ma nħallihx jistaġna imma nġeddu fil-ħajja tiegħi. U dak li hu ħażin nersaq lejn is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni forsi anke naqra iktar spiss matul din is-sena tal-Ġublew biex jien nirċievi din il-grazzja tal-mulej li jsaffini, li jsaffi r-ruħ tiegħi, li jsaffi l-ġisem tiegħi, li huwa maħluq biex ikun it-tempju tal-Ispirtu Santu, biex ikun safi. Suġġerimenti oħrajn inżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama għalilna fl-ewwel qari li hija eżattament it-tema tal-Ġublew, it-tama tagħna fil-mulej. Naraw kif nistgħu nħajru l-xulxin għall-imħabba. Mela mhux kif ħankunu miġġildin u kif se nitbedu, imma kif se naħfru u kif se nħobbu anki matul din is-sena b'mod speċjali. Naraw kif nistgħu nħajru anki l-xulxin għal emil it-tajjeb. Jiġifieri min qed jagħmel it-tajjeb importanti li ninkoraġġuh. Importanti dak il-kumpliment, importanti dak il-kuraġġ. Ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna flimkien. Forsi hawn min jista' joħroġ u hawn min jista' jattendi anki gruppi illi fihom dawn il-gruppi nissaħħu fil-fidi, joffrulna spazju biex nikbru iktar fil-mulej, biex hemmhekk jiena b'mod iktar kalm, b'mod iktar sejf nista' nikkomunika u nitkellem fuq il-mulej x'qed jagħmel fil-ħajja tiegħi. Ma ninqatawx mill-laqgħat tagħna flimkien. Għax l-aspett ta' komunità li ninġabru flimkien isaħħaħ il-fidi tagħna, isaħħaħ il-mixja tagħna. U għalhekk pellegrini fil-plural, pellegrini tat-tama. Għaliex dan il-vjaġġ, dan il-pellegrinaġġ ma nagħmlux waħdi, imma nagħmlu flimkien mal-oħrajn bħala komunità. Dan u wis aktar għandkom tagħmlu, jgħidilna l-ewwel qari. Għaliex imbagħad jinġabar f'dak li smajna fil-Vanġelu anki illum. Illi xejn moħbi, illi ma jkunx magħruf. Xejn mistur li ma jinġibx għad-dawl. Fl-aħħar mill-aħħar meta niġu wiċċ imbuċ quddiem il-mulej, hu jaf kollox. Lill-persuni u lin-nies nistgħu nagħżlu x'ngħidulhom, nistgħu nagħżlu x'nuruhom, imma l-mulej jaf kollox. U allura dak kollu li huwa mistur, dak kollu li mhuwiex magħruf huwa moħbi jkun magħruf u jiġi għad-dawl meta niltaqgħu quddiem il-mulej. U anki jgħidilna frażi oħra fil-Vanġelu ta' San Mark illum, oqgħodu attenti x'tisimgħu. Oqgħodu attenti fuq nfusna, fil-mod kif inġibu ruħna u x'nitkellmu. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Ejjew noqogħdu attenti illi ma niġġudikawx bla doċċ lil xulxin. Ejjew nkunu attenti għaliex bl-istess kejl li nkejlu ma' ħadd ieħor se jitkejjel magħna wkoll. Ħansi jgħidilna u jingħatalkom iżjed ukoll. Mela ejjew nkunu nies ta' modrija u ta' ħniena biex nirċievu l-modrija u l-ħniena anki iktar ukoll. U jew qatt ma nkunu nies li niġġudikaw u nweġġaw lill-oħrajn għaliex bl-istess kejl li nkejlu aħna lil ħadd ieħor jitkejjel lilna u forsi iktar ukoll. Ejjew għalhekk inkomplu din il-mixja tagħna f'din is-sena tal-Ġublew tat-tama billi verament niskopru dak li l-mulej jixtieq jibdel fina u jsaħħaħ it-tajjeb illi hemm fil-ħajja tagħna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Jew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna. Għall-Knisja biex tħabbar lid-dinja l-Evanġelju u tagħti xhieda tiegħu bl-imħabba
nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal-mexxejja tal-popli sabiex imexxu lill-bnedmin fit-triq tas-sewwa, nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal dawk li qegħdin ibatu biex isibu fostna min jgħinhom u jfarraġhom, nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għalina l-koll miġburin fismek biex nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, ħenna l-poplu tiegħek u għatih dak li qed jitolbok bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bislim mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej. Mammul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni u għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed flimkien ngħidulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej, fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara lik laħaj il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni li għalihom qed nofru t-talb tagħna f'din il-quddisa. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarribina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu
biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma talb tana, eħles ejna wieqaf mana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma it-talb tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina għamniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija mallat tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna lik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina għal daħannix bit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tija lina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħa tija lina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turfnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum frinna d-nubietna palma nafru l-minu ħati għalina daħannix fit-tiġib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddir lilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal Kristu b'tana. il-qattal b'tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqa. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika.
Itlob għalina. Torri ta' David, Itlob għalina. Torri ta' Lavorju, Itlob għalina. Dar ta' Deb, Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida, Itlob għalina. Bib tas-sema, Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. Saħħa tal-morda, Itlob għalina. Ken tal-midimbin, Itlob għalina. Faraġ tal-migranti, Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. Għajnuna tal-insar, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa Alla, Xikun jissoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna qaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għallalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giusepp arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.